Nettefem jiprezenta Mikil Gonzi Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal-għala tal Mikil Gonzi u Publikazzjoni Klab Kodba Maltin Taqra Maria Sultana Italian kien għal-sekli sħax il-lingwa franka ta' Malta. Kien jintuża kull-imkien fl-amministrazzjoni, fil-qrati, fl-iskejjel, fl-università u b'mod partikolari fil-knisja. Ħafna familji tal-klassi għolja kienu jitkellmu fid-dar u bejnietum bit-Taljan. Minnaħal-ohra, oħra il-maġġor parti tal-Maltin kienu illitterati u ma kienu xifmu x'qed jintqal f'dawn l-istituzzjonijiet fejn kien jintuża taljan Per eżempju, fil-qrati, il-proċeduri kidbaw verbal kienu jisujru kollha bit-Taljan, Um volut wisew, q q u ħafna li kienu involuti direttament fil-proċessi bħala akkużati jew xida, ma kienu jistaw jisegwu sew xkien qed jintqalu jisir. Bl-introduzzjoni tal-Malti, l ingliżi kellhom frasom ukoll li xejnu it talbit tal-Maltin li jkollhom gvern rappreżentattiv billi jneħħu minn nofs il-pretenzjoni ta' dawk il-ħafna diriġenti Maltin favur it-Taljan. li l-oriġini Maltija kienet Latina u għalhekk Ewropea. Dan kien argument qawwi li anke George Borg Oliver baqa' meta kien talab għall-indipendenza ta' Malta fl-1963, jiġifieri li Malta kella kultura antika Ewropea, probabbli li tiswa anke dik Ingliża. Għalhekk wieħed jifhem issa mir-retrospettiv tal-istorja kemm kienet li lill ingliżi din lajta ta' Malta bit-tradizzjonijiet antiki ħafna bħala Latini u Ewropej il-kummissarju Sir Penrose Julian ta' aktar saħħa li rakkomendazzjonijiet ta' kienin billi jissuġġerixxa fost affarijiet oħra li l-Ingliż kellu juhu post Italjan fiċ-ċivil. Il-metodu tal-korrispondenza fiċ-ċivil kellu b'riżultat ta' dan jinqaleb ta' taħt fuq bl-użu esklusiv tal-Ingliż u tneħħija kompleta tat-Taljan. B'konsegwenza ta' dan kien se jkun neċessarju wkoll li l-eżamijiet kollha jibdew isiru bl-Ingliż minflok bit-Taljan. Bil-proposti ta' Kini u il-problema tal-lingwa li sa dak kienet waħda ċkejkna tbaqbaq bil-mod taħt il-wiċċ tal-ħafna kontroversji li minn żmien għal żmien kienu jitqanqlu fil-politika tal-gżira, issa faret il fuq mill-kaladrum Malti u li kull imkien bl-ilma li jismod tal-kwistjoni tal-lingwa f'daqqa waħda saret u komplitek għal ħafna u ħafna snin safti twara tmiem ta' tini gwerra dinjija fl-1945, il-kwistjoni prinċipali tal-pajis. Problema taħra li ġabet firda u konflitti kontinwi fost il-poplu malti. Għall-elezzjoni tal-Kunsil tal-Gvern fl-1880, il-situazzjoni f'Malta komplet mura l Il-kampanja politika kienet waħda għalila ħafna Ir-riformisti dawk ta' Savona tellaw tliet membri, waqt tl li l-anti-riformisti dawk ta' Mizzi tellaw ħamsa. Il-Knisja Maltija bdiet issib f'sitwazzjoni diffiċli li qatt ma kienet iffaċċjat qabel, dawk favur ir-riformi u allura indirettament kontra l-Knisja kienu jirrappreżentaw proporzjon muxħazin tal-poplu Malti fejn qabel il-knisja għnet kważi dejjem assigurata f'kull ċirkostanza li ser issib il-poplu kollu warajha, issa għall-ewwel darba fl-istorja twila tagħha f'Malta sabet sezzjoni sostanzjali tal-poplu ma taqbilx magħha. L-arja politika Maltija bdiet bħala riżultat tiħżin serjament. Iż-żewġ naħat tal-kwistjoni tal-lingwa iffurmaw ruhom f'partiti opposti. F'dan it-taqlib kollu, politiku u soċjali, il-Knisja baqet iċ-ċentru tal-ħajja Maltija minkejja li sabet ruha fil-qalba ta' ħafna mill-kontroversi li bdew ummu. Il-Knisja kienet għadu dominanti fil-ħajja tas soċjetà Maltija. Fil-rigward tal-familja Gonzi, il-ħajja tagħhom kienet bħal ta' ħafna familji oħra Maltin tirrivolvi madwar il-Knisja. F'Malta fl-aħħar tas-seklu XIX, il-Knisja kienet istituzzjoni qadima u b'saħħti ta' ħafna, għalkemm bdew jidru xixqu fl-istruttura. Anke l-Gvern Ingliż kien irrealizza dan l-istat ta' fatt u b'xi mod wasal f'kompromess biex iħalli l-Knisja f'Malta tmexxi u ta mministra l-ħtiġijiet tagħha u tal-membri tagħha mingħajr dħil bla bżon min-naħa tal-awtoritajiet konċernati fil-gżira. Fl-istess ħin il-ħajja ta' kuljum f'Malta kienet għada waħda sempliċi u minnaj il l-komplikazzjonijiet li ġewara bil-progress ta' soċjetà u l-influenzi barranin. Kienet u kol ħajja stabli, ibbasata fuq pedamenti ta' ċertezza u konvinzjonijiet religjużi sodi. It-tfulija ta' Mikil Gonzi. Om Mikkel Margherita kienet mara twajba li rabbit li l bozza kbira Ix-xogħol tagħha bħal dak ta' ħafna mijiet oħra f'Malta f'dawk iż-żminijiet ma kien jieqaf qatt. Kienet taffaċċja l-problemi ta' jum bil-fidu it tama falla. Kienet il-qalb tal-familja tagħha. Min filgħodu kmini sa filgħaxija fit-tart kienet tkun medija bil-ħtiġijiet tal-familja numeruża tagħha. Kienet fuq kollox l-ispalla, li fuqha kien serra ir-raġel tagħha, Giuseppi. U seta' jizomru medi fuq ix-xogħol tiegħu u l-passatempi tiegħu għax kien zgurat li l-mara tijaw kienet dedikata u tiħuħsib baqa l-kbir il-familja taħħum. Kienet taħti attenzjoni speċjali għall-edukazzjoni taħħum u li juma jisegwu breqqa l-eħtġijiet religjuzi ta' kull jum. Kelinu kif kien maruf mikil meta kienadu zejr, kienet juri minn kmini kwalitajiet ta' intelliġenza, dedikazzjoni għal xogħol u studju, kol applikazzjoni b'diliġenza għad tijaw fejn jiri gwarda religjon. Meta kellinu kellu ħam snin, il-familja marret toqot il-kalkara. Pala skola primarja kellinu ma jmur f'dik tal-gvern fil-birgu, billi fil-kalkara kiena t-memx skola, għax popolazzjoni zaħira wis. Mill-ewel kellinu beda juri pen u applikazzjoni mux komuni fil-studji tijaw u kważi dejjem kien jieġi minn taqod dimnet fil-ezamijiet. Il-talim tal-iskola kien jisir bit taljan Iżda wara erba' snin Mikil beda jistudja wkoll l-Ingliż. Dan jispjega għaliex kien tant profiċenti fiż-żewġ lingwi meta kiber. Kelinu kien qed u wkoll ħeġġa lejn l-attivitajiet reliġjużi. Giuseppe u Margherita kienu attenti biex irabbu lill lidhom kollha fil-biża talla. Kelinu der li kien inklinat biex jilab bl tal-Knisja billi jorganizza purċissjonijiet mat-tfal oħra u jilab l-istatwi. Misiru, qabel ma kien imur bil-mixi lejn it-tarzna kien jara li wliedu fosthom kelinu imorru għal qudies ta' kuljum li kienet issir fil-odu kmini fil-kappella żejra ta' sal salvatur fil-Karkara ftit il-bot mid-dar tal-familja fi Triq ir-Rinella. l qassis -ir li kien juħuħsib il-knisja, ċertu dun wistin li kien jieġi mill familja Gonzi, jissuġġerixxa li l biex jħalli l kellinu jibda jassistiħ fil-qoddis dak iż-żmien kellinu kien disa' snin u kien jassisti għal qudiss s seba ta' filgħodu. F'dil kappella wkoll Mikiel għamel l-ewwel tqarbina tiegħu. Nar ta' kien iqum kmieni biex jisma' il qddis tal-erba' ta', ta filgħodu fil-Knisja tal-Kapuċċini ta' Santa Liberata xi tal bot bil-mixi mid-dar tal-familja Gonzi. Kien jinsisti li jieħu li l Mikiel u li kien i kollu iqum kmieni miegħu għal xi jidher li mikil ma kienx għal għalkemm ommu ma kienx tieħu pjaċir tara u mekmini. l-kapuċċini il missiru li ben kienu jqerru jisimgħu il qoddis u jitqarbnu. Kellinu diġa kellu l-ħarsa tiegħu fuq futur dedikat kompletament tal knisja Missieru ommu u kolb bdew jarfu dawn it-tendenzi f'binhom u għamlu minn kollox biex din ix-xewqa tiegħu issir realtà. volja din kienet set fissera li jom sagrifiċi kbar, billi ma kinux finanzjarjament f'għada li kunu jistaw jamlu dan minnajr ma jirufaw pist il mal-ħafna li kellom biex irabbu sew u kif il-familja ek numeruza. Fl-istess kienu gburin ħafna li għall-lażel lil binom għal din il-vokazzjoni ek unika fil-fema umli li taħħum. Għal-jom din kienet minnajr dubju grazzja kbira minn Alla fuq il-familja taħħum kolla. Murej dilom flima livelli gbar tal ġeradkija tal-knisa iċkejken kien taħħum kellinu kellu jilħaq fil-futur u li kellu iħallis mumnaqqax b'mod prominenti fl istorja ta' Malta. l ewwel passi lejn il-vokazzjoni tijaw. Fis-sena 1897, ta' 12 sena, Mikil għamel l-eżami biex jitħol s-seminarju minuri u ġimin ta' u fir fil fost ħafna kandidati u ġim mażul dan kien l-ewwel pastija lejn il-vokazzjoni ta' saċerdot u ma li issa kienet saret il-ħolma u l tiegħu. Mikil kien tifel kwiet. Li ftit ħbib li kien jażilhom kienu ġeneralment jaħsbu bħalu. Kien tifel li fizikament ma fih xejn, iq u ta' statura qasira din sħabu tal-istess kien serju, miġbur, studjus u moħħu affarijiet tal-Knisja ma tantx kien ruħu fattivitajiet ta' eżerċizzju fiziku bħal sports, minnaħal l oħra il-festi kienu jinteressaw ħafna u kien juħu pjaċir biċ ċerimonjal kollu assoċjat maħħum. l ewwel tlet snin fis seminarju Mikil kien student estern, għax missieru ma' setax ħallas il-mizata kollha ta' seminarista. l ewwel ħaġa, wara li fil-ħodu kien ikun fil-qoddis, Kienet li jmur bil-mixi mil-kalkara sa' s tal l-birgu u minnem iħallas sitħabiet biex jaqbati id dajsa sal-belt ħdejn id-dwana. Minem kien jitla t-tela tal kurċifis fil-furjana, jaqsam il-ġnin tal-mal sa' kem jasal is seminarju Dan kif u jistenna kien jieħodlu ħafnaħin. L-istess traġit li t-jamlu kull filaxija wara li jisbitċa l-skola għal-kem kien jilbes il-suttana bħas seminaristi interni fil-axija kien d-dar t tommu. Din is situazzjoni ta' zvantaġ kbir għal-mikil għafna ħafna dbatijiet u tfiskil fil studio Għal-kem om Mikiel Margherita kienet kontenta li bina kien għadu jiex id-dar u kien għadu parti mill familja tagħha, iżda kien ċar li Mikiel għal-kem ma kien xuri fil-beraħ, kienet ibatwis f'dawn il-ħinijiet fermi b'sin, kien ovju kol li l-istudenti l-oħra li kienu interni kienet ikollhom vantaġġ sew fuq l-istudenti esterni billi ma kienu dak il ħin kollu fit-traġit skomdu ta' kull-jum mid-dar għas-seminarju fil-ħodu u l-ugra lejn id-dar fl u għalek setaw jorganizzaw il-ġurnata ta' ferm ferma ħjar madwar l-istudju u talb taħt il-ħarsin u l-gwida kontinwa tal-allima u l gwidi spirituali ta' li ħafna drabi kienu jiexu fl-istess binja l-istudenti. Dan kien min ardubju vantaċ konsiderevoli għas-seminaristi interni fuq l-oħrajn. Irridu niftakru kol li fil kas tal-istudenti esterni il-metodi ta' trasport kienu għadhom primittivi blużu tal-karozzin jew fil kas ta' Mikiel id-dajsa għadhom liktar mezzi popolari. Malta ta' kostizzjoni ġdida Il-gvern Inglis fis 16 ta' april 1887, madwar dwar sentejn wara t-twelit ta' Mikil Gonzi, ħabbar Kostituzzjoni ġdida lil Malta. L-akbar difett ta' din il-Kostituzzjoni fajnejn il-partit ant-reformista kien li kull liġi, anka meta moddija bil-vot tal-moġġeranza tal-membri tal-Konsil, ridet tiġi approvata fl-axar mill-axar mill-gvern Inglis, biex ikun assigurat li xejn ma jisir li jkisser id-dominju Ingliż, specialment f'dak li rigwarda s-sigurtà ta' Malta, pala fortizza importanti militari u navali tal-imperu. Fuq l-insistenza persistenti tal-mexxejja Maltin, partikolarment dawk tal-partit anti-riformista, l ingliżi kienu taw din il-Kostituzzjoni ġdida li l-Malta bil-ħsib li din il-kolonja zaħira ikolla gvern aktar rappresentattiv minn dak li kienem taħt il-Kostituzzjoni ta' qabel ta' 1849 Bik li se jisodduħal il-Maltin ħsib li jarralu mal aħar Dik tal-1887 kienet tal tik konsisti minn kunsil tal-gvern mamul mill-gvernatur bħala l-president tijaw u 20 membru maqsum f membri uffiċjali u 14 membru iħor eletti. 10 minn dawn tal-axħar kellom jiġu eletti minn elettorat ristret ħafna ta' dawk li kellom tħul jew renta ta' ammonti speċifikati fis-sena. Waqt li l-erba l-oħra kienu jiġu mażula minn elettorat anke iktar ristret minn ta' qabel tan-nobiltà u l-proprjetarji tal-art u l-bini, tan-negozjanti Membri tal-Borza, tal-Kleru u tal-Università. Il-Konsil kellu terminu -snin, il ta' tlet-snin. għall ewwel darba il-partit li ik-kontestaw l-elezzjoni ħarġu l-manifest elettorali taħħum. Għadkom kem smajtu? Mikil Gonzi. Biografija minn Lewis Cilia dwar il-ħajjam għal-qala tal of Mikil Gonzi u Publikazzjoni Klab Publikazzjoni Klabkotba Maltin. Ari Maria Sultana